Bilan li r-Renju Unit ikollu sistemi ta' enerġija iktar moderni u b'saħħithom, il-Gvern ta' David Cameron se jistokta bl-impenn tiegħu li appoġġja l-bini ta' impjant enerġija nukleari li għalih issa qed jiġbed investiment Ċiniż. Għal dan il-għan il-Gvern Ingliż se jagħmel garanzija ta' 2 biljun sterlina. Waqt żjara fiċ-Ċina, l-Ministru tal-Finanzi tar-Renju Unit, George Osborne, qal li l-ftehim bejn iż-żewġ pajjiżi se jara twettiq tal-proġett Hinkley Point. Il-proġett sħiħ jiswa iktar minn 24 biljun sterlina. Fuq dan il-proġett kien hemm ukoll stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea għax il-Gvern tar-Renju Unit kien diġà mela ċara li se jsostni dan il-proġett. L-investigazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea kienet ikkonkludiet li l-appoġġ tal-Gvern Ingliż għal bini ta' dan l-impjant huwa kompatibbli ma' regoli Ewropej. Fil-fatt huwa normali li gvernijiet jagħtu sostenn lil proġetti tal-enerġija u dan sar f'diversi pajjiżi fosthom Malta. Fil-każ ta' Malta l-garanzija bankarja fuq 360 miljun euro għal bini tal-impjant tal-gass f'Dellimara hija waħda temporanja sakemm il-Kummissjoni Ewropea tapprova dak magħruf bħala l-Power Purchase Agreement bejn il-Gvern u l-investitur privat. Għalkemm garanziji ta' dan it-tip huma normali ħafna kif jixhed dak li se jagħmel ir-Renju Unit, f'Malta l-Oppożizzjoni baqgħet titkellem b'ton negattiv dwar dan kollu. U lilna qed isallabna b'garanzija ta' 360 miljun biex jibni power station li m'għandniex bżonn. Peace enormi ta' 2500 euro fuq kull familja Maltija u fuq kull familja Awċija. Irresponsabbli! Intant, permezz tal-ftehim dwar l-impjant ta' Hinkley, il-Gvern tar-Renju Unit intrabat li jixtri l-elettriku minn dan l-impjant għal 35 sena. Rabta simili għamilha wkoll il-Gvern Malti mal-Konsorzju Electrogas għalkemm fil-każ ta' pajjiżna il-Gvern intrabat għal nofs iż-żmien.